Merħba tfal, nispera li tinsabu tajbin. Jien jisimni Miss Mirjana u llum iltqajna flimkien sabiex naqraw dan il-ktieb li jismu Ninu il-Pustier. Dan il-ktieb huwa miktub minn Doris Xkembri u huwa illustrat minn Ryan Gallia u Filip Taljana. Tfal, ejjew ħalli nibdew naqraw il-ktieb tagħna tal-lum. Ninu l-Pustier, raġel tħuli u ċajtir. U hawnhekk tfal, għandna il-Ninu il-Pustier bil-basket tiegħu kollu ittri. Tfal, intom tħobbu tirċievu l-posta? Tħobbu tirċievu xi ittra jew xi pakkett? Jien tgħid kemm nieħu gost meta nkun naf li rċivejt xi pakkett bil-posta? U naħseb intom ukoll. Ninu iqum kmieni imur il-posta, iqassam l-ittri ġewwa l-mosta. Għandu rota sewda u ħamra, isuq dejjem kmiemi mxamra. Arawh il-Ninu isuq ir-rota u dejjem bil-kmiemi mxamra. Tfal, intom għandkom rota? U x'kuluri għandha r-rota tagħkom? Min jaf kemm hi sabiħa? Mobbi b'basket aħmar kbir, dejjem maġġel daq titir. Arawh bl-għaġla bdew itirulu l-ittri. Hemm kelb mosti jismu Tiċċu li ta' spiss jarah ma' wiċċu. Dejjem jiġri għal warajh, kien ħajaħbad għal saqajh. M'għandux tort lil Ninu l-Pustier jiġri miskin. Jixħet itri u pakketti, ħafna karti bit-tikketti. Wara imur għal xi kafè u xi pastizz mingħand tat-te. Tfal, intom tħobbuhom il-pastizzi? U ta' xiex tħobbuhom? Tal-piżelli jew tal-irkotta? Jien nippreferihom tal-irkotta. U hawnhekk għandna stampa ta' Ninu l-Pustier ħajimposta ittra u issa. U b'hekk tfal, wasalna fit-tmiem tal-istorja tagħna tal-lum. U issa tfal, ħanaddu għal attività sabiħa ħafna. Hawnhekk miegħi għandi ktejjeb b'karrieri differenti. Issa aħna fil-ktieb tagħna diġà semmejna il-karriera ta' Pustier. Hawnhekk ħanorikom stampi u xi ftit informazzjoni fuq karrieri differenti. U intom tridu taqtaw għal liema karriera qiegħda nirreferi. Mela nibdew. Hawnhekk għandna din l-istampa. U dan iħobb jaħmel ħobs. Ħanaraw minnu. Dan huwa furnar. Din il-persuna tgħallmek ħafna affarijiet ġodda. Min taħsbu li hi? Ħanaraw. Eżatt, din hija għalliema. U hawnhekk għandna stampa oħra.
Dan jara li ma tiksirx il-liġijiet tal-pajjiż? Mela dan minnu tfal? Ħanaraw. Eżatt, dan huwa il-pulizija. Proset. U issa għandna l-istampa li jmiss. Din tieħu ħsieb il-pazjenti ġewwa l-isptar. Mela din il-persuna minni? Ejjew naraw flimkien. Eżatt, din hija infermiera. U issa jmiss din l-istampa. Dan jitfi n-nirien min taħsbu li hu. Ejjew naraw. Eżatt, dan huwa pumpier. U hawnhekk għandna stampa oħra. Dan iqassam litri u diġà semmejnieh fl-istorja tagħna. Mela dan minnu? Eżatt, dan huwa il-pustier. Proset. Tmur għand din il-persuna meta tħossok ma tiflaħx. Mela minnu? Eżatt, it-tabib jew it-tabiba. Proset. U hawnhekk għandna l-aħħar stampa. Din min taħsbu li jitfall? Tmur għand din il-persuna meta jkollok bżonn tixtri l-mediċina. Ejjew naraw flimkien. Eżatt, din hija spiżjara. Tajjeb, proset tfal. Melissa ħanaddu għall-attività oħra tal-aħħar. Jien illum tfal nixtieqkom tiktbu ittra lill-ħabiba jew il-ħabib tagħkom. Mela tfal, fl-ittra importanti li hawn fuq tiktbu l-indirizz tal-ħabiba jew il-ħabib tagħkom. Aw taħt tiktbu id-data ta' meta tkunu ktibtu l-ittra, it-tislima, l-introduzzjoni, il-qofol tal-ittra, il-konklużjoni u hawnhekk tiktbu dejjem tiegħek u l-isem tagħkom. U mbagħad tagħlqu l-ittra, tpoġġuha ġewwa l-envelop talquha fuq barra importanti li tiktbu isem u l-kuljum tal-ħabiba jew ħabib tagħkom, l-indirizz tagħhom u tinsewx il-bolla. U mbagħad tkunu tistgħu tmorru l-posta u timpustawha. Tfal nispera li tieħdu gost tagħmlu din l-ittra. U b'hekk tfal, spiċċajna is-sezzjoni tagħna tal-lum. Nispera li ħadtu gost. Jiena nerġa' narakom darb'oħra u miegħi se nerġa' nġib ktieb sabiħ ieħor. Imma issa tfal, se ngħidilkom saħħa u ċaw.